4 snin però ma taħsibx li huma ħafna. Ir-realtà hija li aħna meta nagħmlu biċċa xogħol nagħmluha tajba. Fl-2017 għalulna illi se tinfetaħ fl-2019. Gerbu snin blow il-ġebla titqiegħed f'Ottubru tal-2020, sena wara li suppost infetħet. U issa qed terġa' titkisser. Hija din l-istorja li donna m'għandix tmiem tal-iskola primarja tal-Imsida, skola li l-Gvern tal-Labor ilu issa jwiet għal 5 snin sħaħ illi se tkun qed titlesta. Skola illi bħalissa tinsab f'dan l-istat. Ġenerazzjoni sħiħa ta' tfal Missidjani ma jafux x'jiġifieri li tmur l-iskola tal-Gvern ta' raħal twelidek. E kif minn kien fl-ewwel sena, issa saħansitra laħaq beda l-iskola sekondarja u qatt ma għamel passejn fl-iskola primarja l-ġdida tal-Imsida. Fit-22 ta' Lulju, minflok il-Gvern ħabbar id-data ta' meta se titlesta u tinfetaħ l-iskola, spiċċaw billi qalulhom illi se jkollhom jerġgħu iwaqqgħu il-binja. Għax ix-xogħol sar ħażin. Sqarrija maħruġa mill-Fondazzjoni tal-Iskejjel tagħna spjegat b'mod ċar li partijiet mill-binja mhumiex ta' livell u wara li sar l-istħarriġ meħtieġ ġie deċiż li jerġgħu jibdew bit-twaqqih u li l-perit responsabbli jitkeċċa. Jien li nista' ngħidlek hija li l-iskola primarja tal-Imsida ħad tkun qed tiftaħ il-bibien tagħha għas-sena akademika li tibda fis-sena 2023 propju bħal binja li konna ninsabu fiha issa u l-istess skola ħad tkun waħda mill-aqwa fil-jaw fil-pajjiż għal numru ta' aspetti fosthom mhux biss il-mod kif jista' jingħata propju tar-riżorsi diħlew l-aspett akademiku imma aktar u aktar għal mod kif tista' tintuża anke mill-komunità u da biftehim anke mill-Konsell Lokali u diversi għaqdiet volontarjat fil-lokal. Il-Ministru spiċċa farfar meta kien mistoqsi jekk hemmx investigazzjoni għaddejja sabiex joħroġ fid-der x'wassal għal dan in-nuqqas. Fid-dawl tal-istejjer li kien hemm marbuta wkoll fi snin preċedenti mal-FTS, qed issir investigazzjoni ulterjuri ta' kif spiċċat hekk il-binja. Jiena qed tagħmel referenza għal parti mill-binja mhux għall-binja kollha, importanti li nagħmluha ċara din il-biċċa tax-xogħol. U nerġa' ngħidlek jekk wieħed ħares lejn l-istqarrija li ħarġet l-istess fondazzjoni huwa ċar ħafna il-proċeduri x'wassal għal dawn il-proċeduri u l-proċeduri li din jittieħdu. Fl-aħħar snin, l-FTS spiċċat tħabbat wiċċa ma' numru ta' skandli, inkluż allegazzjoni ta' korruzzjoni u serq ta' fondi pubbliċi relatati ma' xogħlijiet ta' manutenzjoni ta' skejjel u binjiet edukattivi ġodda. Iżda, skont il-Ministru Clifton Grima, il-Labor qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Ir-realtà hija li aħna meta nagħmlu biċċa xogħol nagħmluha tajba. Bil-Missidjani għadhom jistennu.